Kien il-Prim Ministru Laurence Gonzi nnifsu li fil-jiem li għaddew ikkonferma li bi gvern ieħor immexxi minnu pazjenti li se jispiċċaw jixtru mill-privat mediċini li jsibu out of stock kant il-gvern jitħallsu lura biss dak li jħallas il-gvern għal dawn il-mediċini u mhux dak li jkunu ħallsu huma mill-ispiżeriji privati. Allura qegħdin ngħidu li min jixtri min f'dik is-sitwazzjoni imur jixtri minn spiżerija privata aħna nirrifondulu il-valur li jkun ġie lill-gvern. Mhux il-valur li jkun qed iħallas l-ispiżjar, il-valur li jkun ġie lill-gvern. Wara li Laurence Gonzi għamel din id-dikjarazzjoni, kelliema differenti tal-gvern fuq quddiem il-Ministru Tonio Fenech bdew jagħtu verżjonijiet konfużi għall-aħħar dwar xi tfisser din il-wegħda, maħsuba biss biex iħawdu l-imħuħ. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali, Tonio Fenech baqa' jfisser din il-wegħda bħala waħda ġusta. Ġibtek b'mod l-iktar ampju. Jekk tirrifjuta li tifhem, dik hija problema tiegħek Jonathan mhux tiegħi. Però ħallina ħa nispjega x'mhux dibattitu. Dan huwa ġust għaliex dawn in-nies jistħoqilhom ukoll l-għajnuna u l-impenn tal-gvern. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, waqt min-naħa tiegħu il-Ministru Fenech baqa' jisħaq li l-wegħda dwar il-mediċini out of stock toħroġ b'mod ċar mill-programm elettorali, il-ġurnalisti preżenti min-naħa tagħhom baqa' jitolbu id-dettalji. Rigward il-mediċini, ftit jiem ilu l-Prim Ministru qal li l-gvern ħajkun qed iħallas id-differenza, il-gvern ħajkun qed iħallas il-mediċini li mhumiex available mingħand il-gvern, però jekk il-persuni, jekk il-klijenti jixtruh biżjed għali, il-gvern ħajħallas il-prezz li jiġi lill-gvern. Ma nafx forsi tikkjarifika dan il-punt. L-ewwel dwar tal-mediċini, Jorgen. Ħanaqra ħielek skont kif inqiegħda bil-programm elettorali x'iktar ċara minn hekk ma tistax tkun. F'tentattiv imħawwa tal-aħħar biex jispjega din il-wegħda, Tonio Fenech saħansitra qal li l-anzjani jiġbru l-mediċini anke jekk ma jkollhomx bżonnhom għaliex kif ammetta huwa stess jibżgħu li meta jiġu bżonnhom ikunu out of stock. Pereżempju, problema kbira li nibqgħu fil-mediċinali tibqa' illi ħafna anzjani u ħafna din jibqgħu jieħdu l-mediċini. Iħalluhom fil-kabord meta m'għandhomx bżonnhom għax jibqgħu jinkwitaw li jista' jkun jiġu bżonnhom u jsibuhom out of stock. Fil-konferenza tal-aħbarijiet, Fenech prova jiskredita l-programm ta' kemm jiswew il-proposti tal-Partit Laburista, billi qal il-Partit Laburista lanqas qassam il-preżentazzjoni tiegħu lill-ġurnalisti, xi ħaġa iżda li kienet irrebattuta mill-ewwel minn ġurnalist tat-Times of Malta. Il-Labor mu qed jippubblika xejn, jista' xi ħadd minnkom jgħidli għandux fidu an official copy tal-presentation tal-Labor. Tawna ta' presentation. Tawilek, mela forsi t-tieli, ħankun nista' nirreaġixxi fuqha.